Frum l ministru għas saħħa Godfri Farrugia l ministru għas saħħa Taljan iffirmaw deklarazzjoni konġunta dwar kooperazzjoni fil-qasam tas saħħa u fiċjanzi medici. Il-ministru Godfri Farrugia sprima s-sodisfazzjon tijaw għal izvilu pozittif li sar u enfasidżal pass importanti fil-implementazzjoni tal-memorandum of understanding li diġa' jesisti bejn iż-żoċ pajizi. Flaqa bejn il-Ministru għas-Saħħa Malti u l-Ministru Taljan qablu fuq azzjonijiet li għandhom jittieħdu mill-Gvern Malti u l-Gvern Taljan biex tissaħħaħ din il-koperazzjoni. Il-Ministru Farrugia laqal l fat li l-Ministru Taljan wieħed li se jaħdem biex jiffaċili tal kooperazzjoni bejn ir-reġjuni fejn tidħol is saħħa Id-deklarazzjoni konġunta tħares ukoll il-kollaborazzjoni ta' bejn il-frontieri u tpartit tal-informazzjoni fuq is-saħħa tal-pazjenti bl-użu tas-sistemi tal-IT. Iż-żewġ ministri qablu wkoll biex jaħdmu fl biex jiffaċilitaw l-aċċess għal kura tal-onkoloġija. Waqt li kien frum għal ministru għas-Saħħa Godfri Farrugia iltaqa' ma' delegazzjoni mill aiop u kellu wkoll laqa' ma' rappreżentant mir-Reġjun ta' Toskana biex tissaħħaħ l-implementazzjoni tal-Memorandum of Understanding u l-proviżjoni dwar is-servizzi tas-saħħa.